Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis baqa' jtenni l-ispin tal-kap Bernard Grech anke jekk ġie mgiddeb dwar li l-preżentatur Mark Lawrence Zammit mhux vera tkeċċa mill-istazzjon nazzjonali. Il-kumpanija li sa ftit tal-jemilu kienet tħaddem lil Zammit ħarġet tiċċara li l-programm in kwistjoni huwa proprjetà tagħha u tiddeċiedi ibis min jippreżenta il-programm. Wara li l-ħadd filgħodu l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija ffirmata mill-istess Ellis fuq sempliċement għajdut Ellis baqa' jsostni hekk. Il-post li għamel il-bieraħ Mark Lawrence Zammit kien ċar ħafna. Ellis li kien ftaħar li fetaħ kwerela biex titfa' lis-suldati l-ħabs kompla jsostni kif il-preżentatur li għażel li jingħaqad mat-Times kellu jirriżenja mill-programm l-erba' fost il-ġimgħa minħabba intħil. U kellu jirriżenja minn dan il-programm għax prattikament dak li għamel. Madankollu l-kumpanija u media stqarret kif Mark Lawrence Zammit qatt ma kien ġie offrut biex jippreżenta l-programm għall-iskeda li jmiss. Qalet li sa dan it-tant Zammit kien diġà qiegħed jaħdem in-notice tiegħu u għalhekk qatt ma seta' jagħti il-każ li huwa ħadd deċiżjoni li ma jippreżentax minħabba intħil li qal li esperjenza. Il-ħadd filgħodu f'attentat li jiskorja punti politiċi, Bernard Grech ħareġ jitkellem dwar dak li dierlu kontroll mill-istazzjon nazzjonali. Saħansitra uża l-ħin tal-intervista fuq ir-radju tiegħu biex jitkellem fuq hekk meta ma kellux l-istorja kollha qudiemu.